Il-vizjoni u d-deċiżjonijiet ta' 32 sena ilu salvaw lill-pajjiżna. Hekk fisser ir-relevanza ta' jum il-Helsin il-mexxej Laburista Joseph Muscat waqt li sellem lil Malta ħielsa f'ċerimonja fuq l-għolja tal-Helsin fil-Birgu. Malta ħielsa u l-Helsin salvaw dan il-ġens indipendenti u repubblikan milli jimbaram fi storja li rid jinseġġ ħaddieħor. Joseph Muscat sejjaħlu bħala skerz tad-destin fl-istorja moderna il-fatt li pajjiżna qed jiċċelebra dan il-jum meta għaddej taqlib kbir madwar Malta. Joseph Muscat qal li l-missjoni ta' pajjiżna hija l-ħolqien tal-paċi fil-Mediterran għaliex bil-paċi jinbena pajjiż u Ewropa prosperuża li toħloq ix-xogħol u ġġib il-ġid. Il-Helsin huwa l-jum li sawwar lil Malta f'ċentru ta' paċi. Illum il-Helsin biddel is-sura ta' pajjiżna minn bażi militari għal ċentru tal-paċi. U min jitkellem li pajjiżna jista' qatt jerġa' iservi ta' bażi militari huwa miftum mir-realtà. Joseph Muscat qal li matul il-kriżi fl-Afrika ta' fuq pajjiżna għen u lest ikompli jgħin, imma daqstant ieħor jeħtieġ li ħadd ieħor jgħin lil Malta f'dawn il-mumenti diffiċli, b'referenza diretta l-influss qawwi ta' immigranti li qed jiffaċċja pajjiżna. Kif taħna idejna għad-dinja kollha, hekk ukoll nippretendu li ħadd ieħor jgħin lilna. Iffaċċjati mit-traġedji umani ta' kuljum u l-iżbarki ta' migranti illegali ta' kuljum, il-kliem waħdu ta' solidarjetà mingħajr fatti jispiċċa biss kliem vojt. U għalhekk aħna ngħidu b'wiċċna minn quddiem hawnhekk il-lejla. Aħna ngħinikom, aħna ħankomplu ngħinukom, imma intom tridu tgħinuna wkoll. Malta lesta tiddiskuti din il-pożizzjoni bil-kwiet, issostniha u anke tinsisti dwarha bil-ħenoli jekk ikun hemm bżonn, temmja Joseph Muscat. Wara d-diskors tal-mexxej Laburista saret iċ-ċerimonja tal-mixela u tqejjid ta' fjuri fuq l-għolja tal-Helsien.